Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna 37 persuna ttestjaw pożittivi għal coronavirus filwaqt li fiequ 44 persuna biex b'hekk 718 għadhom pożittivi għal COVID-19. Hija din l-istampa ġurnata li toħroġ miċ-ċifri li ġew pubblikati aktar kmieni matul il-jum mill-Ministeru tas-Saħħa bil-każi attivi jibqgħu aktar minn 700. L-aħħar numri jpoġġu t-total ta' każi pożittivi minn Marzu l-hawn għal kważi 1900, il-persuni li fiequ jammontaw għal 1165. Il-Ministeru tas-Saħħa qal li każi rrappurtati l-ħamis għadhom qed jiġu investigati. Mill-każijiet pożittivi li ħarġu l-erba', 18 il-każ huma qraba ta' każijiet passati, 6 persuni kellhom kuntatt ma' persuna bil-COVID-19 filwaqt li 6 oħra huma kollegi tax-xogħol. Jidher li 16 il-persuna l-oħra kienu kollha sporadiċi hekk kif l-ebda informazzjoni ma ngħatat dwarhom. S'issa din il-ġimgħa diġà kellna 242 każ ġdid ta' persuni li ttestjaw pożittivi għal coronavirus. Intant matul il-jum, NetNews seta' josserva spezzjonijiet li kienu qed isiru minn gwardjani lokali fuq is-servizz tal-linja. Dan sabiex jassiguraw li kulħadd qed jimxi skont il-miżuri maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa u tintlibes il-maskra f'kull ħin.